Il-kap nazzjonalista Adrian Delija mar lura minn kelmtu u ddikjara fil-Parlament li l-Oppożizzjoni se tkun qiegħda tivvota kontra l-emendi fil-liġi tal-IVF. Għalhekk ħanivvota kontra din il-liġi. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista huwa kontra din il-liġi, għalhekk l-Oppożizzjoni hija kontra din il-liġi. Dan il-kliem intqal ftit tal-ġimgħat biss wara li l-istess Delija iddikjara li se jkun qed jagħti free vote dwar l-emendi mresqa mill-Gvern li se jagħtu aċċess lill-aktar persuni sabiex jibbenefikaw mill-IVF. F'diskors imqanqal Delija ħada qatta bla ħabel kontra l-emendi proposti għal-liġi tal-IVF fejn saħansitra nfex f'dadija sħiħa kontra l-Kummissarju tat-Tfal wara li ddikjarat li hija taqbel ma' dawn l-emendi. Min ħajiddefendiha? Ma naħsibx li tkun il-Kummissarju tat-Tfal illa qalet li taqbel ma' din il-liġi. Kif tista' sejjaħ lilek innifsek Kummissarju tat-Tfal? Il-Kummissarju tat-Tfal ma tafhomx da drittijiet, ma qrathomx, jew inkella ma jimpurtaħiex. Fid-diskors tiegħu Delija kritika wkoll l-emenda dwar is-surrogazzjoni, emenda li d-deputat Claudio Grech iddikjara pubblikament li f'każijiet eċċezzjonali il-Partit Nazzjonalista jaqbel magħha. Fejn jidħlu l-eċċezzjonijiet marbutin ma' saħħa, ma' mart u ma' problemi tal-koppja illi ma tkunx tista' ikollha it-tfal, tajjeb aħna ma nagħlebda oġġezzjoni. Tajjeb aħna ma nagħlebda oġġezzjoni. B'dawn istqarrijiet konfliġenti l-Partit Nazzjonalista mmexxi mill-kap Adrian Delija mu qed jagħmel xejn aktar ħlief li jipprova jippolitiċizza emenda li se tkun qed tagħti dritt lill-aktar familji sabiex ikollhom l-ulied. Emenda li ġiet milquha mill-Assoċjazzjoni Ewropea għall-Fertilità kif ukoll hija konformi mal-linji gwida tal-Għaqda Dinjija għas-Saħħa fejn b'mod skjett isostnu li mhux etiku illi ċaħat it-trattament tal-IVF lil persuni infertili u jgħidu wkoll li kull trattament illi jinstab li jkun effettiv għandu jkun disponibbli għal kulħadd.